Weda oħra tal-Partit Nazzjonalista din id-darba mirata lejn l-anzjani li jgħixu fid-djar ta' kura, involvit żball oħxon li bih l-istess anzjani se jifdlilhom inqas pensjoni fi bwietom. F'konferenza tal-aħbarijiet it-tnejn filgħodu l-Partit Nazzjonalista ħabbar li dawn l-anzjani se jibda jitnaqsilhom 50% fil-pensjoni tagħhom. Indirizzawa billi ħannaqsu l-ammont l-ammont li jittieħed mill-gvern minn massimu ta' 70% għal massimu ta' 50% biex bekk l-anzjani tagħna ikollhom iktar flus f'idejhom biex jindirizzaw l-isfidijiet li jkollhom qudiemhom. Tixeddan ukoll preżentazzjoni li saret mill-Partit Nazzjonalista stess fejn iswed fuq l-abjad tisħaq li se titnaqqas minn massimu ta' 80% għal mhux aktar minn 50% fuq idħul biss. Minkejja dan il-verità hi li sa mill-2018 anzjani li qegħdin fi-djar tal-anzjani u ritornaw proprjetà li kellhom taħt l-awtorità ta' djar ikollhom tnaqqis fil-pensjoni tagħhom ta' 40% jekk huma singoli jew 30% jekk huma miż-żewġin u 2 residenti f'dar ta' kura. Bekk lil dawn l-anzjani Alex Borg rid joħdilhom iżjed mill-pensjoni b'10% aktar lil dawk singoli u 20% lil miż-żewġin, pis addizzjonali ta' bejn €1,700 u €3,400 fis-sena. Propju dwar dan staqsejna direttament lil kap nazzjonalista li der skomdu għall-aħħar waqt li beda jħawwad fi kliemu stess. Għandi leġiżlazzjoni hawnhekk tista' tara bil-kwi tal-informazzjoni tiegħek li numru ta' nies bħalissa inti qed 50%, però hawn numru ta' nies li bħalissa it-tnaqqis huwa ta' 40% għalfejn titiżżid dan l-ispiża għall-pensjonanti. Pensjonanti m'għandix ħanilek l-ispiża. Aħna pensjonanti ħannaqsulhom il-pensjoni għaliex fl-aħħar inżidulhom il-pensjoni għaliex Skomdu għall-aħħar b'dan l-iżball ieħor li nkixef fil-proposti tal-Partit Nazzjonalista, Alex Borg mar jiġri lejn il-karozza. Hawnhekk id-direttur tal-informazzjoni tiegħu Nathaniel Attard ukoll ikkonferma li l-anzjani kollha se tkun qed titteħdilhom aktar pensjoni minkejja li jirritornaw proprjetà. Min 80 għal 50 għal kulħadd Sa dan it-tant fil-budget li għadda l-Ministru għall-Finanzi Clyde Caruana kien ħabbar tnaqqis fil-proporzjon tal-pensjoni miżmuma mill-Gvern għal 50% lil grupp kbir ta' pensjonanti. Dakinhar Alex Borg kien saħansitra vvota kontra din il-miżura waqt li issa qed jipproponi li din il-miżura tiddaħħal. Aktar ma jgħaddi żmien aktar qed toħroġ l-inkompetenza u l-għaġla sfrenata ta' Alex Borg li jispara bla doċċ biex jaħkem il-poter.